Orti ta' Malta. Nistiednu hawnhekk lil Mario Coleiro. Ejja hawnhekk. U n-naħa l-oħra nistiednu sabiex toħroġ il-vittma. Ek joġobkom intkom ħatoqdu li. Bal-ponta. ħatoqdu li l-ġurati. Okay. Vittma, x'jismek? X'joġobkom? Karl. Karl xiex. Karl B. Sewa Karl, B. Għajdu naġġara. Dak qatel il-ħija. Dak ħan ispiegal, senna, ċans ħan ispiegalkom Għajdu ġara. naġġara, Karl. Dak ħija kien jiex ma wieħed dilettant tan-naħal li kien qalbu tajba u aċċetta li darba minnhom jiġi intervistat minn Mario Coleiro. Ġara? Blaħnina ta' xej qabad u għaffeċ li l-ħija jisu xej mu xej f'nofs intervista. Mario, x'għandek xi tajt fuq dan il-każ? Bija kulpa. Għajdinna x'kienet, irrakkonta minn naħa tiegħek. Lej, kontet namel intervista fuq in-naħal ta' Malta li kien raġaġi mrawwem. U waqt li kontet l-intervista minn taħt il-għajn rajt xi ħaġa qadet fuq idi għamilt. Xa tħoss li għandu jiġri, Karl B? Jasra, jina nixtieq nfakkar il-memorja tiegħu. Kien vera naħla pozittiv. Fil-fakkonna ngħidulu bi pozittiv. Wara li tajilu hekk mingħajr ħnina. Dejna ngħidulu zombi. Missek tisti u jiena minn hawn nixtieq nappella lill-ġurija hemmhekk illi jekk għandkom qalb almenu jbati tal-li għamel u jekk ħaqqu x-xawer joħodha hu. Ġurija, min jaħseb illi Mario għandu jieħu x-xawer ħajamel subajħ il-fuq u l-udjenza ċabċab jekk le għamluh l-isfel u ma jieħu xejn taħsbu. Jew xawer?